Il-Belt Valletta qed tkompli ssaħħaħ ir-reputazzjoni tagħha bħala ċentru kulturali dinamiku b'riżultati mill-aktar inkoraġġanti għal perjodu festiv ta' Diċembru li għadda, kif joħroġ minn wieħed minn żewġ stħarriġ li saru mill-professur Vincent Marmara. Ir-riżultati ġew ippreżentati f'konferenza mill-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta il-ġimgħa filgħodu. Hawn irriżulta li aktar minn 66% tal-Maltin jew 2 minn kull 3 f'pajjiżna żaru l-kapitali matul l-aħħar xahar tas-sena għal skop ta' divertiment. Fost oħrajn aktar minn nofs dawk li qalu fl-istħarriġ li jagħmlu dan żaru il-belt darbtejn jew 3 darbiet fl-istess xahar, waqt li iżjed minn 18% għamlu dan mill-anqas 5 darbiet. Fost dawn iżjed minn 77% wieġbu li tul dawn iż-żjarat għattaw aktar minn 3 sigħat. Il-maġġoranza tan-nies li żaru l-kapitali f'Diċembru tal-2025 ukoll taw ir-raġunijiet prinċipali għal ħarġa tagħhom li żjed li rridu jaraw it-tiżjin spettakolari li jiġi armata l-okkażjoni fosthom is-siġra tal-miliet. Is-siġra li ntramat mill-artist Henry Gallia saħansitra ġiet infaħra internazzjonalment bħala fost l-isbaħ fid-dinja. Madwar 36% ta' dawk li żaru l-Belt Valletta qalu li raġuni ewlenija tagħhom kienet biex isegwu l-attività Christmas in the Capital. Stħarriġ ieħor minn Dr. Marmara din id-darba fost in-negozji tal-kapitali sab li l-fuq minn 51% kellhom perjodu aħjar minn sena qabel, waqt li 54% rreġistraw dħul akbar. Kienu biss 5.9% tan-negozji li qalu li marru qar mill-2024. Dan kif ma' 74% ta' dawk li żaru l-belt f'din il-perjodu nefqu mill-anqas €40, biżjed minn nofshom jaqbżu 60 euro. Il-maġġoranza assoluta tan-negozji fil-belt jew 65% qalu li t-tiżin u l-attivitajiet organizzati fil-belt kienu strumentali biex jattiraw il-klijenti kif anki jinnota l-istatistiku nnifsu. Li dan allura jikkonferma aktar u aktar li l-attivitajiet li jkunu qegħdin isiru l-belt jgħinu ħafna biex ikkun tista' tissaħħaħ l-attività ekonomika ġol-belt. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef innota li dawn is-suċċessi jkomplu jiġdu l-impenn tal-entità governattiva li sena wara oħra tibqa' toffri l-aqwa prodott għal dawk li jżuru l-kapitali. Is-Sindku tal-Belt Valletta Olaf McKay qal li dawn is-suċċessi huma ta' inkoraġġiment kbir. Taw dan juri biċ-ċar illi għandna belt kapitali miftuħa għal Maltin u Għawċin, turisti u daw kollha li jiġu iżuru il-belt kapitali, l-artisti li qegħdin jipparteċipaw u jikkontribwixxu propju fil-belt kapitali tagħna u dan jimlina b'kuraġġ u nħallsu l-qudiem għal sena oħra mimlija daqs bajda spalla ma' spalla mal-Valletta Cultural Agency. Minnaħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-qasam kulturali Owen Bonnici qal li ż-żewġ stħarriġ tal-Professur Marmara jiġdu l-impenn tal-Gvern. Dan ifisser il-xogħol li qed nagħmlu qed iwassal għal titjib mhux biss fil-Belt Valletta nnifisha manka għal prodott kulturali għall poplu Malti u t-turisti li jżuruna.